Mir-raqda u qiegħaf tawwal iż-żmien li fih għandek timplementa l-liġijiet li jħarsu u jipproteġu lill-ġurnalisti, hekk kif dawn ilhom kważi sena jistennew. Dan kien l-appell li għamel l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin lill-Gvern fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Libertà tal-Istampa, waqt li insista li l-White Paper dwar il-medja kważi sfaret tistenna. L-IGM jinsab konfuż dwar il-fatt li l-Gvern qed itawwal u jżomm milli jippubblika din il-White Paper wara r-rakkomandazzjonijiet li saru mill-Kumitat ta' esperti li kellu l-skop li jfassal liġijiet aktar b'saħħithom li proteġu l-ġurnalisti. Intant fil-Jum Dinji tal-Libertà tal-Istampa tkellem ukoll il-Partit Nazzjonalista illi saħaq li gvern l-instab ħati tal-assassinju ta' ġurnalista ma jistaqat jittieħed bis-serjetà meta jipprova jitkellem dwar il-libertà tal-medja. Il-Partit Nazzjonalista tenna li l-gvern għandu jieqaf u jwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti b'risposti ambigwi, speċjalment meta pajjiżna huwa t-tieni l-agħar fost il-pajjiżi kollha Ewropej fejn tidħol il-libertà fil-ġurnaliżmu. Waqt li temm jgħid li Roberta Bela ma għandux jirreferi għal media indipendenti bħala establishment, iżda għandu jagħti lil media indipendenti ir-rispett li din jistħoqilha.